Senjuri, grazzi miġdiet tal-li għattu maħna l-program ribna ftit minuti kollox jiena fl-imkien mal-kollega Nolin Kamilleri naġġornawkom dak li qed jiġri madwarna. L-lum se nkunu qegħdin neddedikaw ftit minuti sabiex miġdiet nagħmlu referenza għal esponenti fil-Partit Nazzjonalista kif jirreferu għal dan l-istess gvern. Reċentament iddedikajna program fejn tkellimna dwar l-attitudni ta' Carola Aquilina, deputat nazzjonalista, li jitkellem fil-konfront tal-gvern, naturalment dejjem minn aspett negattiv, attitudni deplorabli għall-aħħar fejn jirreferi għal-gvern bħala wieħed dittatorjali, wieħed awtoritarju li letteralment għandu kontroll fuq il-ħsibijiet tagħna l-Maltin u l-Awċin. Jiena inħeġġiġkom qabel ma nintroduċi l-filmat ta' Nolin sabiex tfittxu intom stess tagħmlu ftit paraguni, distinzjoni bejn gvernijiet dittatorjali, gvernijiet li jitmexxew b'sistema ta' governanza li tkun awtoritarja. U taraw ftit jekk dawn l-istess gvernijiet, speċjalment gvernijiet li tmexxew fil-passat, jekk għandhom l-istess sistema li tadotta pajjiżna. Jiena sa fejn fien tista' toħroġ tgħid li trid, tista' toħroġ tipprotesta fit-toroq tagħna, tista' titkellem fuq xi trid, għandna l-libertà wkoll tal-medja, libertà tal-espressjoni, libertà tal-assoċjazzjoni li tassoċja ruħek ma' min trid, ma' l-impartit politiku trid, tista' tgħid li trid sakemm naturalment dejjem ma tinċitax il-mibeda. Carola Aquilina mhux waħdu, din id-darba se niddedikaw ftit minuti fuq Kevin Kassar, ħaten Beppe Fenekadami, illi wkoll hu stess jitkellem fil-konfront tal-gvern b'din it-tip ta' mibeda, kemm fil-konfront tal-gvern kif ukoll fil-konfront tal-Prim Ministru innifsu li se jaħru dittatorjali u qablu mal-ex nazzista Adolf Hitler, l-ex kanċillier tal-Ġermanja, l-ex dittatur tal-Ġermanja. Ħalli fidejkom biex tagħmlu intom il-paragunu taraw jekk Roberta Bela, l-Prim Ministru ta' pajjiżna, għandux l-istess kwalitajiet jew inkella l-istess attitudni li kien jaddotta Adolf Hitler fil-passat. Jiena ħaneqafaw għalissa mhux ħanidħol iktar f'dettall għalissa nħalli f'idejn u li għandu spjegazzjoni ħafna iktar fid-dettall dwar din l-istess riflessjoni li saret minn Kevin Kassar fil-konfront tal-Prim Ministru Roberta Bela. Insegwu. Minu Kevin Kassar, kirurgu li kien kandidat nazzjonalista u li jiġi ħaten Beppe Fenekadami. Dan kemm il-darba juża l-pinna tiegħu biex jinfex f'attakki estremi kontra l-laburisti. Dan l-aħħar reġa' attakka lill-Prim Ministru Roberta Bela illi sejjaħlu d-dittatur. F'artiklu ta' opinjoni fit-Times of Malta nhar 23 ta' frar infex fis-soltu estremiżmu tiegħu fejn sostna li l-Prim Ministru kisser id-demokrazija ta' pajjiżna. Hawn qabbel l-appoġġ elettorali tal-Prim Ministru ma' dak tan-naziżmu ta' Adolf Hitler e kif prova jqabbel liġi nazzista ma' pajjiżna. Ħareġ jattakka wkoll il-Prim Ministru għax qiegħed jagħmel ħiltu kollha biex jiddefendi d-dritt li jkomplu d-delizzji tradizzjonali tal-kaċċa u l-insib f'pajjiżna. Qal li qed jirreżisti lill-Qorti tal-Ġustizzja Ewropea u lill-Kummissjoni Ewropea. Żomm, imma dan x'għandu x'jaqsam. Jiġifieri, it-tradizzjonijiet Maltin huma ħżiena u allura m'għandniex inħarsuhom. Fit-Times Kassar qal ukoll li r-riforma fl-inkjesti qed issir biex il-Prim Ministru jipproteġi ruħu minn investigazzjonijiet futuri. Dakinhar stess fuq il-Malta Independent, l-istess Kevin Kassar li qrib ħafna tal-Aqda Repubblika qabbel il-Prim Ministru Roberta Bela ma' Raskolnikov, il-karattru f'novella Russa li bħala student tal-liġi joqtol anzjana biex jisraq. Saħaq li Dr. Bela u dan l-istudent li qiegħed joqtol lil Malta biex jisraq il-ġid nazzjonali. Skontu, il-Prim Ministru qiegħed jibbenefika personalment mill-ġid ta' Malta u li hu qiegħed jikser kull regola. Kombinazzjoni fl-istess ħaġa ta' din il-gazzetta id-deputat nazzjonalista Carola Aquilina għalli r-riforma tal-inkjesti qed isir f'kuntest diaboliku. Dan hu l-istess Carola Aquilina li fil-Parlament ma staħax jgħid li l-Gvern qed jirriforma s-sistema tal-inkjesti biex ikun jista' joqtol lil min irid. Dan huwa gvern dittatorjali illi jrid jaħtaf il-poter mill-organi kollha tal-Istat u jżommhom f'idejh biex jagħmel li jritu, biex jabbuża kemm iritu, biex jisraq kemm iritu, biex joqtol lil min iritu. Ekku, grazzi lilek Nolin tal-ispjegazzjoni li tajtna. Jiena kif dejjem enfasizzajt fuq dan il-programm u anke permezz tan-narrattiva li juża dan l-istess programm li il-paraguni u l-kritika kostruttiva nagħmluha, però nagħmluha daqsxejn iżjed waħda li tirrifletti l-ħsibijiet li għandhom in-nies hemm barra l-lum il-ġurnata, tkun waħda iktar kostruttiva u tkun waħda li ma tinċitax il-mibeda jew inkella li tipprova toħloq distinzjoni bejn poplu u ieħor. Jiena mill-ġdid nirringrazzjakom talli kontu magħna u nħeġġiġkom tibqgħu segwu l-programm qribna l-ftit minuti kollox fuq l-istazzjon 1 qabel l-aħbarijiet fejn aġġornawkom dwar dak kollu li qed jiġri madwarna mit-tnejn sa ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija. Għalissa, grazzi u nsellmilkom.